Attività ta' għaqda nazzjonali li ta' fil-bidu tagħha lura fl-2008 fejn il-poplu Malti jingħaqad biex permezz ta' attività fiżika jiġbor il-flus għal dawk fil-bżonn. Il-ħadd filgħodu saret il-mixja tal-President fejn ftit qabel l-10 ta' filgħodu telaq il-grupp ta' nies miħdejn il-Palazz ta' San Anton, waqt li grupp ieħor telaq minn Raħal Ġdid. Preżenti matul l-attività kollha il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg. Akkumpanjati minn diversi banet waslu Pjazza San George il-Belt u mal-wasla tan-nies li ħaddu sem fil-mixja tal-President bdiet nieżla x-xita. F'kelmtejn fit-tmiem il-mixja l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li l-fondi miġbura jagħtu tama u jtaffu d-batijiet ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Illum qed traxxax ix-xita. Mejnu fil-bżonn jistenna li dakinhar tal-istrina traxxu ftit tama. Dawk il-flejjes li niġbru dakinhar jagħtu ħafna tama u jtaffu ħafna mid-batijiet ta' min ikollu sitwazzjonijiet li jinħtieġu l-għajnuna. Nirringrazzjakom minn qalbi u persważa illi dakinhar tal-istrina il-poplu jerġa' jingħaqad aqoċċa waħda biex juri illi fejn hemm il-bżonn ikun ta' spalla. Il-Prim Ministru Robert Abela ringrazzja l dawk kollha li ħadu sem f'dik li ddeskriva bħala festa sabiħa ta' għaqda nazzjonali u appella l-ġenerożità tal-poplu fl-Istrina. Dik l-attività sportiva, il-valur tal-imħabba, tas-solidarjetà u tal-empatija kollha maqudin u miġburin flimkien. U għalhekk dan l-appell lejn il-ġenerożità ta' kulħadd biex aktar ma nimxu lejn l-Istrina nerġgħu nuru dan il-valur tant b'saħħtu tal-poplu Malti. L-empatija, l-imħabba lejn ħaddieħor, partikolarment lejn dawk li huma l-aktar fil-bżonn f'dak il-mumenti sensittivi tal-ħajja. Il-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ringrazzja l dawk kollha li ħadu sem f'din l-attività li qal twassal għall-Istrina l-għada tal-miliet u appella s-solidarjetà tan-nies biex ħadd ma jitħalla lura. M'għandix dubju illi bħal poplu Malti wawċi maw imkien għaliex dejjem issibu fl-aktar momenti ta' bżonn u għalhekk gburi li llum qed nirrappreżentakom flimkien u llum qed naraw miż-żewġ naħat illi naqadna flimkien biex f'għaqda nazzjonali inwasslu messaġġ b'saħħtu ta' għajnuna għal kulħadd. L-Arċisqof Charles Scicluna qal li din hi mixja ta' solidarjetà. Bdejna l-mixja tal-avvent, mixja flimkien ta' solidarjetà. Inkomplu hekk u l-mulejber jikna. Grazzi. Fit-tmiem il-mixja tal-President, il-Prim Ministru Robert Abela ppreżenta donazzjoni ta' 20,000 euro f'isem il-poplu Malti u l-Fond tal-Kawżi Soċjali bil-għan li jkunu mejjuna n-nies li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund.